è il discorso dell'Antonio, sì. Il discorso dell'Antonio. Perché tu che il discorso dell'Antonio. Differenza con geometria e progetto. Oh, ok.
Il-lejla tajba lil kulħadd, nirringrazzjawkom illi qegħdin hawn il-lejla għal dan il-mument li se nagħmlu flimkien, mument li nistgħu nsejħulu wkoll ċelebrazzjoni, u għalhekk jixraq illi nagħtu bidu għal dan il-mument billi nitolbu l-Ispirtu Santu idawwalna kif idawwal il-mixja kollha sinodali. Għalhekk anke bl-għajnuna tal-screens illi għaw fuq kull naħa sejrin nibdew mument ta' talb li konsisti finnu fil-bidu nsejħu l-Ispirtu Santu u mbagħad ukoll it-talba lill-Ispirtu Santu li hija talba tas-sinodu l-Azzumus. Nkantaw flimkien. Spiritu addis tal-ulej, dawa lil-manna, lil-qalbna bizbik, kun għalina s-serħ, miljata kull ferħ, għawi li ruħna Spirtu tal-paċi tal-erf, għallimna nħabbu u nafrem l-arbit, ġetet wiċi l-art, fejja minna l-bart, ejja għahina Spirtu tal-farraġ ta' dawn, il-awġ tal-amna farrakna bisħiħ, tina l-efmetiġ, narfu nimxu triq, biex neħxu ħajja fi slim. Spirtu tal-ħabba bla is, lilek faħrija min qalbna nagħtuk, flimkien mal-missier, ma' Ġesu l-ħelis, lilkom kull glorja. Nibqgħu bil-wieqfa biex inkomplu nsejħu l-Ispirtu Santu fuq dan il-mument tal-lejla u nitolbu flimkien it-talba tas-sinodu lill-Ispirtu Santu. Insegwu minn fuq l-screens. Ninsabu hawn quddiemek, o Spiritu Santu, waqt li ninġabru l-koll f'ismek. علمنا كثير نمشوا فيها Urina kif għandna nimxu. Aħna dajfa u midinbin. Tħallinix inġibu t-taħwit. Tħallix l-ignoranza teħodna fit-triq żbaljata. Lanqas lill-preferenzi tagħna jinfluwenzawna f'dak li nagħmlu. Għamel li nsibu fik l-għaqda tagħna jekk li nimxu flimkien lejn il-ħajja ta' dejjem u ma nitbedu qatt mit-triq tal-verità u minn dak li hu sewwa. Dan kollu nitolbuh lilek li taħdem dejjem u kullimkien fl-għaqda mal-missier u mal-iben għal dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Sejrin issa nisimgħu silta mill-kelma ta' Alla
mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli illi tista' sejħilha il-lejt motiv ta' din il-mixja sinodali. Għalhekk inħallu din il-kelma għaddawwalna u tkun ukoll tajnuna lilha fir-riflessjoni li ser nagħmlu wara. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Pietru għal-ħabta ta' nofsinhar tela jitlob fuq il-bejt. Qabdu l-ġuħ u xtaq jitrejjaq b'xi ħaġa. U ġara li waqt li kienu qegħdin iħejjulu daħal festasi. Lemaħ is-sema jinfetaħ u ra xi ħaġa qisha li żar kbir miżmum mill-erba' titruf u nieżel lejn l-art. Fih kien hemm minn kull xorta ta' bejjem ta' 4 saqajn, annimali li jitkaxkru fuq l-art u għasafar tal-ajru. U sema leħen jgħidlu, Pietru, oqtol u kul. Imma Pietru jieġeb, ma jkun qatt mulej, jien qatt ma kielt ikel profan u mniġġes. U l-leħen tennilu għal darba oħra. Dak li Alla saffa, int m'għandekx issejjaħlu imniġġes. Pietru kollu mħawwat kien qiegħed jaħseb bejnu bejn ruħu x'seta tfisser dik id-dera li kellu. Fl-istess ħin l-irġiel li kien bat Kornelju staqsew għad-dar ta' Xmun u waslu quddiem il-bieb. Imbagħad sejħu lil xi ħadd u staqsew jekk Xmun li jgħidulu Pietru kienx joqgħod hemm. Sa dan it-tant Pietru kien għadu mħasseb dwar dik id-dera u qallu l-Ispirtu, hawn żewġ tirġiel qegħdin jistaqsu għalik. Fittex inżel isfel u mur magħhom, tieħu ħsieb ta' xejn, għax jienu li bagħthom. Pietru niżel ħdejn dawk l-irġiel u qalilhom, jienu dak li qegħdin tfittxu, x'ġibkom hawn? Huma qalulu, batna Kornelju ċ-ċenturjun, raġel sewwa li għandu l-biża ta' Alla u jixet għalih il-popli ludi kollu. Anġlu qaddis qallu biex jibgħat għalik u tmur għandu ħalli jisma' x'għandek xi tgħidlu. Imbagħad Pietru stedinhom jibqgħu hemm. Il-jum ta' wara waslu Ċesarija. Kornelju laqqa flimkien lil niesu u lil ħbiebu u kien qiegħed jistennihom. X'ħin daħal Pietru, Kornelju mar jilqgħu intefa' f'riġlejh jagħtih qima. Imma Pietru qajmu u qallu, jien bniedem ukoll. U Kornelju wieġbu, 4 ijiem ilu bħal dan il-ħin kont id-dar ngħid it-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. F'daqqa waħda rajt raġel bil-bies il-ellex wieqaf ħdejja u qalli, Kornelju, Alla sama t-talb tiegħek u laqa l-opri tal-karità tiegħek u ftakar fik. Mela issa ibgħat lil xi ħadd f'Ġaffa għand Xmun li jgħidulu Pietru u għidlu biex jiġi għandek. Għalhekk jien malajr batt għalik u inti għamilt sewwa li ġejt. Issa aħna qegħdin hawn il-koll quddiem Alla biex nisimgħu dak kollu li l-mulej iridek tgħidilna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Qabel xejn fisem l-isqof u l-kardinal natikom is-sena tajba
U nirringrazzjawkom mill-ġdid li lqajtu l-istedina għal dan il-moment ta' ċelebrazzjoni u ta' riflessjoni. Illi għaliex le nistgħu nsejħulu wkoll mument ta' sinodu, mument ta' knisja. Bħalissa fil-Knisja Kattolika għaddej dan il-moviment sħiħ mixtieq mill-Papa Franġisku imma wara kollox fl-ispirtu tal-Vanġelu u l-linja li jagħtina l-Konċilju, il-mixja sinodali. Il-proċess sinodali huwa realtà antika daqskemm hija antika l-Knisja, imma rajnih jiġġedded wara l-Konċilju Vatikan it-Tieni, speċjalment bil-ħidma tal-Papa Qaddis Pawlu VI. Fl-aħħar deċenji kienu diversi s-sinodi ordinarji u straordinarji illi fihom l-isfijiet flimkien mal-Papa, ma' Pietru, iddiskutew temi għal-qalb tal-Knisja. Imma l-Papa Franġisku qed iħeġġiġna biex inħarsu lejn il-mixja kollha tal-ħajja tal-Knisja bħala proċess sinodali. Biex jigwida dan il-proċess u jsegwih mill-qrib, kif tafu, poġġa lill-Kardinal Mario Grech, li b'xi mod f'dan il-Ministeru ġdid illi fdalu Pietru qed jieħu miegħu wkoll il-bagalja tal-esperjenza tiegħu bħala Esqof tal-Knisja tagħna ta' Għawdex. Dan jinċentivana iżjed biex mhux biss insegwu mill-bogħod imma nieħdu sem attiv kif diġà kemm il-darba ġejna msejħin nagħmlu bħala komunità nisranija lokali fil-mixja sinodali li qed tagħmel il-Knisja kollha. Kif qal il-Papa f'diskors importanti li għamel fl-2015, il-mixja tas-sinodalità isa wasew il-mixja li Alla jistenna mill-Knisja tat-tielet millenju. Għalhekk l-għan ta' dan il-mument tagħna illejla huwa li nkomplu nsiru nafu x'tinvolvi din il-mixja sinodali li għaddejja bħalissa fil-Knisja kollha. U kif lilna wkoll iddaħħalna parti minnha jekk iridu nkunu tassew Knisja waħda, għandna x-xorti wkoll li bħalissa fid-djoċessi tagħna bdejna ngħixu il-pjan pastorali imdawwal mill-mixja ta' Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus. Għalhekk se nħalli qabel xejn fidejn l-isqof tagħna Anton biex ifisser l-għan ta' din il-laqgħa f'dan id-dawl. Ħuti eżies lajċi, reliġjużi, ħuti eżies saċerdoti, eminenza. Grazzi li oġobkom tilqgħu l-istedina li qed tagħmel is-Segreterija Pastorali ta' Djoċesi tagħna flimkien mas-Segreterija tas-Sinodu tal-Knisja Universali biex insiru nafu iktar dwar dan il-proċess li l-Papa jixtieq jagħtih spinta importanti fil-Knisja. Għandna x-xorti mhux biss illejla imma li jakkumpanjana f'din il-mixja lill-Kardinal Mario Grech li l-kol kemm aħna nafuh illi huwa s-segretarju tas-Sinodu għalhekk il-persuna responsabbli u l-iktar persuna adattata li tista' tispjegalna, turina, tkellimna dwar dan il-proċess importanti fil-Knisja. Kif qal Francesco Pio din l-istess laqgħa tagħna tal-lejla mhix biss dwar is-Sinodu imma hi mument fil-proċess tas-Sinodu. Il-kelma Sinodu tfisser nimxu flimkien f'direzzjoni waħda. Kif tafu dan il-proċess fil-Knisja fid-djoċesi tagħna qed jiġi integrat mal-pjan pastorali. Matul ix-xhur tas-sajf inħolqu gruppi ta' lajċi u saċerdoti sejjaħnielu l-grupp organizzattiv biex flimkien jaħseb u jibni l-mixja tal-pjan pastorali flimkien mal-esperjenza sinodali illi l-Papa nieda permezz tal-Kardinal Mario Grech. Ukoll jien flimkien ma' Fader Daniel Sultana li huwa responsabbli mis-Segreterija Pastorali u mis-Segreterija tas-Sinodu dorna l-parroċċi kollha, iltqajna mal-assembleji parrokjali u flimkien mal-Vigarju, Dun Tarċisju, Kamilleri,
iltqajna mal-Presbiterja Parrokjali kollha biex nitkellmu dwar din l-esperjenza kemm fil-Knisja Universali kif ukoll fil-Knisja Lokali. U għalina żilna l-mistoqsija li Ġesu għamel lid-dixxipli ta' Emmaus x'intom tgħidu intom u mixja biex tajna isem lil din l-esperjenza. Ukoll ġew iffurmati segreteriji parrokjali, uħud minnhom jew il-parti kbira tagħhom qegħdin hawn illejla, li bdew jiltaqgħu darba fix-xahar biex jgħinu fil-binja ta' din il-mixja ekklesjali. Anki dawn kienu diġà esperjenza sinodali qawwija. Imbagħad fix-xahar ta' Ottubru li għadda tajna bidu flimkien kemm fuq livell dioċesan kif ukoll fil-parroċċi għal dan il-proċess. Fuq livell parrokjali fil-festa tal-Madonna tar-Rożarju u fuq livell dioċesan nhar il-Ħadd 17 Ottubru fil-Katedral. Kif jirrimarka b'enfasi id-dokument preparatorju, il-proċess sinodali u fuq kollox azzjoni tal-Ispirtu Santu. Dan ifisser li ikun kemm ikun kbir l-isforz tagħna l-bnedmin, l-inizjattiva, l-enerġija u t-komplija ta' dan il-proċess huma ħidma ta' Alla bil-kooperazzjoni dgħajfa u limitata tagħna. Kien għalhekk li ddedikajna x-xhur ta' Ottubru u Novembru għat-talb għaliex kollox jibda minnu, kollox bih, kollox fih u kollox għalih. Imbagħad għaddejna żmien ta' smigħ tal-kelma tal-Alla fl-Avvent. Kif għedtilna eminenza b'mod ċar fil-Vadenikum dwar is-Sinodu, dan il-proċess u fuq kollox proċess ta' discerniment. Mela mhux xi tip ta' proġett li jitlaq minn għanijiet ta' xi ħadd jew ta' xi wħud, imma fuq kollox huwa mixja ta' tfittix fl-imkien tar-rieda ta' Alla għall poplu tiegħu kemm fil-Knisja Universali, kemm fil-Knisja Lokali u kemm barra mill-Knisja. Kien f'dan id-dawl li fid-djoċesi tagħna matul ix-xahar ta' Diċembru jew aħjar matul l-Avvent ippruvajna nidħlu f'attitudni ta' smieħ tal-kelma tal-Alla, kemm bl-għajnuna ta' sussidju magħmul minn saċerdoti u lajċi fl-imkien, kif ukoll permezz ta' momenti tal-laqgħat ma' diversi gruppi u realtajiet tal-parroċċi tagħna, anki dawk il-gruppi li mhux is-solti jiltaqgħu fl-imkien biex jirriflettu madwar il-kelma. Dan is-smieħ wassal fil-qofol tiegħu permezz ta' tħejja prossima għal misteru tal-kelma li jissir laħam permezz tan-novena tal-miliet u permezz ta' ċelebrazzjonijiet li għadhom kif għaddew. Il-Papa permezz tas-segreterija immexxija minnek, is-segreterija tas-Sinodu, qiegħed jitlobna biex nidħlu fi proċess ta' tfittix ta' discerniment fl-imkien permezz ta' attitudnijiet li jsaħħuna fil-komunjoni, fil-parteċipazzjoni u fil-missjoni. Aħna fl-imkien, mhux biss bħala bnedmin, imma bħala wlied il-missier. Nieħdu semm minn umanità waħda, nipparteċipaw minn kelma waħda u nieħdu semm minn ħobża waħda u kalċi wieħed. U aħna msejħin biex immorru l-koll fl-imkien u nwasslu lil Ġesu fid-dinja lil kulħadd, imma b'mod speċjali lil foqra u lil dawk li huma l-aħħar. Biex jgħinna nidħlu f'dan il-proċess sinodali, il-Papa permezz tiegħek f'din il-fażi partikolari tal-proċess sinodali qiegħed jitlobna biex il-koll fl-imkien nirrispondu għal xi mistoqsijiet fundamentali marbutin mal-identità tagħna umana, kristjana u ekklesjali. Matul ix-xhur ta' Jannar fid-djoċesi tagħna, ir-realtajiet kollha tad-djoċesi, il-gruppi kollha fih dan il-parroċċi tagħna u anki gruppi oħra minn barra l-parroċċi, iżejjed ngħid li hemm grupp uħud minnhom qegħdin hawn il-lejla ta' professjonisti li jiltaqa' darba fix-xahar
madwar 25 professjonista li taqgħu online biex nitkellmu niddiskutu dwar problemi, temi li jolqtu mhux biss lill-Knisja imma wkoll lil kull bniedem illi jgħix f'din il-gżira. Imma b'mod partikolari tiswa hija utli mod speċjali għalina li naħdmu fil-qalba tal-Knisja biex nifhmu, nitgħallmu, inkunu nistgħu niddawlu minn tagħlim, minn esperjenzi illi mhumiex daqshekk qrib u daqshekk ta' ġewwa fil-Knisja. Allura matul dawn ix-xhur ir-realtajiet kollha tad-djoċesi se jidħlu fi proċess ta' eżami tal-kuxjenza fuq il-mistoqsijiet illi qiegħed jagħmlilna missierna l-Papa permezz tal-Vadinikum mibgħut lilna minnek. Imbagħad f'ċelebrazzjoni tal-kelma li se issir f'kull parroċċja fl-aħħar 15 il-ġurnata tax-xahar ta' frar, il-gruppi kollha flimkien ser jiltaqgħu biex jaqsmu, jikkondividu dak li l-Ispirtu jkun nebbaħhom bih u huma jirrispondu għal mistoqsijiet magħmula. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet se jsiru f'kull parroċċja immexxija mill-kappillan. Meta jinġabru r-risposti ta' kull grupp u ta' kull parroċċja kif mitlub mis-segreterija tiegħek tintbagħat sintesi u fl-istess waqt il-Knisja f'Għawdex ikollha idea ta' fejn tinsab fil-konfront ta' dak li jixtieq minna Ġesu u l-Vigarju tiegħu il-Papa. Eżami tal-kuxjenza sinċir iwassalna biex nindunaw bid-djufijiet u bid-difetti tagħna. U r-randan ikun l-aħjar żmien li fih nkunu nistgħu nitolbu talba sinċira u profonda ta' maħfra lill-Alla. Kull grupp ikun mistieden li waqt li jitlob maħfra fl-istess waqt jaraf bid-dawl tal-Ispirtu li ma huma dawk l-aspetti li fihom il-mulej qiegħed jitlob bidla tal-qalb. Imbagħad niċċelebraw il-mixja li nkunu għamilna flimkien fi żmien tal-Għid. Nixtiequ li l-mixja pastorali tad-djoċesi fih dan il-Knisja Universali u skont il-prinċipji sinodali titlaq minn dak li l-Ispirtu jkun anqal u qajjem fil-gruppi singoli u fil-parroċċi singoli. B'dan il-mod is-sinodu ma jibqax biss kontenut li nitkellmu dwaru imma jsir proċess u esperjenza li ngħixu. Filwaqt li nirringrazzjak li għaxbok tilqa l-istedina tagħna, inħalli f'idejk biex tkompli ddawwalna u tħeġġiġna f'din il-mixja sinodali. ċerti li ma jistax ikun hemm knisja jekk ma tkunx sinodali. Thank you, Tom. Grazzi li l-isqof tagħna anki li urina fid-dawl anki tal-pjan pastorali kif tista' tkun it-tweġiba tagħna bħala knisja lokali għas-sejħa sinodali. Sejħa li tmur lil hemm il-perjodu ta' din il-mixja għax hija l-mixja tal-Knisja f'kull żmien. Kif diġà smajna f'Settembru li għadda l-Uffiċċju tas-Sinodu immexxi mill-Kardinal ħareġ id-dokument preparatorju biex jiena nirriflettu fuq din il-mixja u anki jipproponi mistoqsijiet għad-diskussjoni u d-disċerniment, forsi aħjar ngħidu, tal-knejjes lokali. It-tema smajnija diġà kemm il-darba, indikata anki diġà minn qabel mill-Papa, hija l-Knisja Sinodali, Komunjoni, Parteċipazzjoni, Missjoni. Fid-dawl ta' dan id-dokument importanti li se tkun ukoll tistgħu tieħdu magħkom kopja tiegħu u se jitqasmu xi kopji lil kull parroċċja biex jitwasslu fil-gruppi, però tistgħu issibuh ukoll online. Nistieden issa lill-Kardinal li huwa s-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet biex jaqsam magħna ir-riflessjonijiet tiegħu biex jiena nifhmu ftit iktar is-sinifikat ta' din il-mixja. Grazzi, Eccellenza, grazzi poplu Talla ta' dak il qegħdin tgħixu. Jiena llejla nħossni fil-kuntest ta' familja, tal-familja tiegħi. Mhux biss għaliex jiena wieħed minnkom
u la darba jina wieħed minnkom, trattawni ta' wieħed minnkom, ta' ħallu dawk it-tietlej wara l-bieb, kif ġobkom. Sawa? Iwa, imma ħosni wkoll familja għaliex kif spjegaw jew kif spjega l-isqof, jiena nħoss li il-Knisja tagħna, il-Knisja f'Għawdex, diġà qiegħda f'mixja sinodali. Mhux biss għaliex qed jaħdmu fuq dan id-dokument li semma Francesco Pio u ser jitqassam l-lejla. Id-dokument preparatorju illi ħejjiet is-segreterija imma anke minħabba l-pjan pastorali. Jiena meta smajt it-titlu tal-pjan pastorali ġifieri x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja. Qed tara dejn qed kieku jien kunna għadna fil-ħajn naħseb kont nissuġġerija biex il-Papa juża anke għall-mixja sinodali. Għaliex milquta ħafna anke l-ikona ta' Emmaus għax għandek iż-żewġ dimensjonijiet ta' din il-mixja sinodali, ġifieri nimxu flimkien u nisemew lil xulxejn. Fil-qufol dalla ħanipprova il-ftit ħsibijiet li ħannaqsam magħkom jien. Kif din l-esperjenza li qed tgħix il-Knisja f'dawn is-sentejn f'dan is-sinodu għax ħabib tiegħi is-sinodu beda ta' għatem min għadu jgħid għax issa ġej is-sinodu fl-2023, ġifieri jirriferi għas-sinodu tal-isfijiet. Mhix eżatta. Il-Knisja Universali tinsab f'sinodu. U kif qal-isqof dak is-sinodu beda f'Ruma fl-10 ta' Ottubru u f'kull djoċesi fid-dinja kollha beda fi 17 ta' Ottubru. Ġifieri diġà l-Knisja qiegħda f'sinodu, aħna qegħdin f'sinodu hawnhekk. Allura ħanaqsam ftit ħsibijiet magħkom ħbib tiegħi. U nibda b'esperjenza. Jiena l-ġimgħa l-oħra mort sa Mater Dei. Mort nara żewġ ħbieb. U waqt li kont fis-sala waiting room hawn tat-teża qabel ma jdaħluk ġal-ward, kien hemm mara naturalment għarfutni u ġet fejni jekk u ma tafnejx u bċerta donnu tejjejt qalt li fader isma' ftejt qalt li tgħid waslet l-aħħar tad-dinja, qalt li bdej il-kwistjoni tal-pandemija u jien bdejt nidħak. Qalt lawx l-aħħar. Qalt li intom tafu x'hemm fl-iskrittura, intom tafu x'hemm fil-ktieb. Qed tgħidlejx ta' għattilla jienu int għanna l-esperienza tal-fidej, jienu int mamdejn, nemnu f'Ġesu Kristu, smajna il-kelma, allura l-għunet sarraħ moħħuk li fl-iskrittura m'hemm xejn minn dak li qed taħseb fuq. Għattilla però int ukoll tista' ssib tweġiba u d-dawwal lilej. U għant li jiena ġarrabta, għant li jiena trabbejt minn għal-missier. Għandi mart kiefer fil-familja. U bdiet tiftaħ li il-bibja tagħha, bibtijaj. U jien f'dawk il-ftit momenti li kien hemm smajta
u ħassejt kif din il-mara qed tgħix il-fidej b'mod l-iktar sempliċi imma fl-esperjenza tagħha. Ekku jiena nirrifletti fuq dik il-ġrajja qed tisma' qed kurs il-mod kif approċċjatni din il-mara jfisser li aħna għadna knisja fejn hemm qasma. Qasma bejn dawk li jitgħallmu dak li jidru l-Ecclesia Discens u xek. U l-Knisja li tgħallim. Dik għalhekk ġiet fejn nirratni bil-kullar u tgħid dan għandu risposta. Il-Knisja fejn hemm is-sudditi u fejn hemm nistane fejn hemm il-prelati u xek. Xek mhux hekk jgħidulna fi dawk li qegħdin innaħal quddiem. Il-Knisja fejn hemm min jeżerċita l-awtorità u min jimxej. Il-Papa jħobb jgħid il-Knisja fejn hemm l-elit jew bil-Taljan l-addetti di lavoro, intom tifhmuni min huma l-addetti di lavoro. U l-bqija. U s-sinodu ħbib tiegħi, anċe, is-sinodu li qegħdin niċċelebraw, għandu din il-mira illi jistedilna biex nagħmlu riflessjoni dwar il-Knisja. Din it-tema prinċipali tas-sinodu. Possibilment Knisja fejn ma jkunx hemm din il-qasma għaliex ħbib tiegħi qasma bħal dejn tfaqqarna spiritualment. Għaliex taqla il-barra damma ta' esperjenzi umani u tagħti raġun lil min jgħid li aħna m'aħniex fid-dinja, li aħna m'għandniex idejna fuq il-polz, li aħna maħniex knisja inkarnata. Untikom eżempju. Il-kull tiftakru s-sinodu fil-2014 l-2015 dwar il-familja. Ejdu li ftejt kieku dakinhar ma smajniex il-karba ta' ċertu koppjej ħbib tiegħi. Kieku kienitx il-Knisja tibdel l-approċ tagħha dwar ċertu koppjej illi konna nħalluhom fuq il-bib ta' barra. Imma mhux biss faqar spiritwal uman kbir, imma b'din il-qasma ikollna Knisja li titraskura il-vuċi tal-Ispirtu, it-tnebbieħ tal-Ispirtu Santu. Għaliex l-Ispirtu Sant ma jitkellemx biss permezz tal-isfijiet u tal-qassesejn. Kull min Muhammed irċieva l-Ispirtu Santu, ħbib tiegħi. Kull min Muhammed irċieva l-Ispirtu Santu. Ħana naqralkom biċċa li hemm fil-Lumen Gentium tal-Konċil Vatikan it-tieni. Il-poplu qaddejs ta' Alla għandu sem mill-uffiċċju profetiku ta' Kristu. Mela kulħadd il-poplu qaddejs ta' Alla. Anke dik il-mara li ltqajt magħha Mater Dei. Meta jxandar bix-xhieda ħajja tiegħu. Il-poplu tal-Alla li għandu id-dilka minn Alla ma jistax jizbalja fit-twemmin. Din qawwija ta'.
U għajuri din il-nota karatteristika permezz tas-sens sopranaturali tal-fidej tal-poplu kollu meta il-fidili kollha mill-isqfijiet sal-aħħar wieħed fost il-lajċej jagħtu l-kunsens tagħhom fil-ħwejjeġ tal-fidej u tal-morali. Li l-poplu Talla huwa infallibbli incredendo fit-twemmejn hija tema wiesq għall-qalb il-Papa. U jixtieq li l-Knisja kollha temmina dejn. Iġġib bidla ta' u dak li jiena qrajt mill-Lumen Gentium insibħu wkoll fil-ferħ tal-Vanġelu, l-Evanġeli Gaudium ħbib tiegħi. Nisemgħu kieku lil Kornelju aħna kif għamel Pietru għall-ewwel kellu il-rezistenzi tiegħu ġrieru. Imma mbagħad jiskopri Pietru jiskopri li l-Ispirtu Santo, l-Ispirtu Talla kien antiċipah u kien fiħdan il-pagani qabel ma rċevew il-mamudija. Din ta' Kornelju hija waħda miż-żewġ ikoni li nippreżentaw f'dan id-dokument preparatorju. Għaliex ma żilniex l-esperjenza tal-Konċilju ta' Ġerusalem. Kien hemm ħafna għalunna imma x'ma poġġejtux bitħejjija għas-sinodu l-esperjenza tal-ewwel sinodu, il-Konċilju ta' Ġerusalem. Iva biex inkun nettilkom dej, fina kombinazzjoni 15 qabel ma kien hemm din il-laqa kont għand id-direttur spiritwali u dak jaqbad silta mill-latti u jgħidli ħanadduha flimkien u għaddili din is-silta. U tani dawla. Għalli Don Mario ħejn għalli minaw mill-esperjenza fid-dar ta' Kornelju tilqet il-mixja ta' Pietru lejn Ġerusalem u ħassew il-bżonn illi jagħmlu l-ewwel sinodu. Ħbib tiegħi. Ħbib tiegħi din il-qasma li fid-dottrina kienet forsi kienet laqas nkun eżatt għax irrid ngħid għada. Imma fid-dottrina kienet għadha sal-bidu tal-Konċilju Vatikan it-tieni, min għandu ftit tajdija tal-istorja. Tafu li meta ppreżentaw l-ewwel skemi tal-Konċilju din l-istruttura ta' qasma u l-ewwel il-ġerarkija imbagħad nitkellmu mill-poplu Talla. Imma l-Ispirtu Santu jaħdem fil-Knisja. U allura ktaqbdu fidejkom din il-Kostituzzjoni, u nuża l-kelma Kostituzzjoni għax hija kelma qawwija, jiġifieri xi ħaġa li titkellem min natura tal-Knisja, illum insibu li l-ewwel hemm il-poplu Talla, imbagħad għas-servizz tal-poplu Talla il-ġerarkija. L-ewwel hemm is-saċerdozju komuni li ġej mill-mamudija u nipparteċipaw mill-profezija ta' Kristu, mit-tmexxija ta' Kristu, mis-saċerdozju ta' Kristu, imbagħad hemm is-saċerdozju ministerjali. L-istorja tal-Knisja fl-ewwel millenju
l-esperjenza sinodali kienet l-azzjoni ta' kuljum, kienet l-istil ta' ħajja ta' kuljum. Imma mbagħad fit-tieni millennju, anke minħabba raġunijiet storiċi, ġiet enfasizzata iktar il-ġerarkija. U hemm teologu Kungari jgħid li għaddejna minn dawn iż-żewġ stages, l-stage tal-Knisja komunjoni għal Knisja fejn enfasizzat iktar il-Ministeru Petrejn, u allura l-istituzzjoni, u allura il-ġerarkija. Imma għal-grazza t'Alla domna diħlejn fażi ġdida. Fażi markata bil-preżenza tal-Ispirtu Santu, tal-pneumatoloġija. Fażi fejn għandna, kif jixtieq il-Papa, Knisja sinodali. Konxu minn din il-qasma li l-Papa jħobb jużuha kelma oħra biex jgħidha għalina klerikalizmu. Il-klerikalizmu bejn il-qasma bejn il-kleru u l-bqija. Il-Papa qed jagħmel sejħa għal dik li sejħilha konverżjoni. L-isqof tkellem minn żmien tar-Randan li huwa żmien propizju ħalli wara dik l-esperjenza li ħad tagħmlu flimkien nikkonvertu. Din il-konverżjoni li qed jistidinna għalija Alla l-imbierek permezz ta' Pietru, konverżjoni għas-sinodalità. U qabel ma hija konverżjoni ta' strutturi, hija konverżjoni tal-qlub tagħna, tal-persuni. Għalhekk il-Papa Franġisku jixtieq li l-Knisja terġa' tiskopri din id-dimensjoni tas-sinodalità li kifet kienet jisu il-mod l-istil ordinarju fil-Knisja tal-ewwel millenju. Fl-Evanġelji Gaudium il-Papa Franġisku jagħmel affermazzjoni interessanti għax jgħid hemm bżonn li anke l-Papat jikkonverti. Konverżjoni tal-Papat. Anke qed jgħid ġdejt għaliex Ġwanni Pawlu t-tieni, San Ġwanni Pawlu t-tieni fl-enċiklika Utunum Sint ukoll esprima din ix-xewqa. Ġifieri kif jiġi eżerċitat il-Ministeru Petrejn. U jien ngħid forsi nistgħu nitkellmu wkoll mill-bżonn tal-konverżjoni tal-Episkopat Don Anton. U meta ngħid mill-konverżjoni tal-Episkopat, il-Kunċilju din ħallija barra, il-konverżjoni tagħna bħala kleru biex nidħlu f'din il-kwadru tas-sinodalità kif diġà issemma kien il-Papa Pawlu VI illi fis-65 irxoxta qajjem il-ġdejt is-sinodu tal-isqfijiet li jiltaqa' kull 3 snin. Dak li huwa s-sinodu jgħidu l-ordinarju, x'imbagħad ikun hemm sinodi straordinarji bħalma kien dak tal-familja 2014, jew sinodi speċjali bħalma kien dak tal-Amazzonja sena ilu. Iwa dawn kull 3 snin jiltaqgħu rappreżentanza tal-isqfijiet u f'komunjoni ġerarkika, dejjem mal-ġerarkija, juru l-impenn tagħhom favur
il-Knisja imbagħad anke s-Sinodu jagħmel il-proposta tiegħu imma fl-aħħar huwa l-Papa li jagħmel id-deċiżjoni. Jagħmlu l-propożizzjoni jgħidulhom imbagħad il-Papa jagħmel l-eżortazzjoni apostolika bħalma kienet finna fien dwar il-katekezi, katekezi tradenda, Familiaris Consortio, Amoris Laetitia, Christus Vivit, l-aħħar wieħed fuq iż-żgħażagħ. Meta kien hemm is-sinodu dwar l-evanġelizzazzjoni u t-trasmissjoni tal-fidej, qabel ma kien hemm il-bidla bejn Benedetto u Franġisku, m'għandniex eżortazzjoni apostolika post-sinodali. Il-Papa tagħna, il-Pap Franġisku tagħna l-Evanġelji Gaudium. U kien hemm inqal mena għaddiju l-esperjenza tas-sinodi la darba l-Papa ma tagħniex eżortazzjoni post-sinodali. Imma ħbib tiegħi, jekk niflu ftejt il-ferħ tal-Vanġelu, niskopru traċċej ta' proċess ta' Knisja sinodali. Fis-sinodu dwar il-familja, tiftakru, kien wasal għall-ewwel darba il-kwestjonarju. Il-Papa ried fl-ewwel sinodu dwar il-familja mill-ewwel jisma' lill-poplu Alla. U bad dak il-kwestjonarju. Prassej li baqgħet anke f'sinodi l-oħrajn, fis-sinodu ordinarju tal-familja, f'taż-żgħażagħ. Din id-darba għandna esperjenza, dan is-sinodu għandna esperjenza ekklesjali jien insejħilha epokali. Għaliex? Għax il-Knisja kollha hija msejħa f'sinodu. Fejn qabel kienu biss numru limitat ta' isqfijiet, issa il-Knisja kollha hija mistiedna biex tieħu sehem f'dan il-mument ta' disċerniment ekklesjali. U allura m'għandniex biss dik li jsejħula il-komunjoni tal-isqfijiet, communio episcoporum, din bidla miż-żgħira ta' issa għandna il-komunjoni tal-knejjes. Il-communio ecclesiarium. Din bidla kbira tisseħ dan is-sinodu ħbib tiegħi. Ġifieri kull knisja partikolari u allura kull dioċesi u anke d-dioċesi tagħna hija interpellata. U għandna allura 3 soġġetti illi qegħdin jagħmlu interaction f'dan il-proċess sinodali. Min huma? Il-poplu għaddej ta' Alla qabel qatt ma kien involut fis-sinodu. Il-kolleġjalità episkopali li hija l-aħħar fażi ma mhux biss issa nfissrilkom, u l-Ministeru Petrejn u Pietru. Hemm ċirkolarità ta' dawn it-3 soġġetti li huma animati mill-Ispirtu Santu ħbib tiegħi. Bejniethom hemm rabta li ma tinħalx. M'hemmx poplu Alla mingħajr il-preżenza tal-isqof. L-isqof li huwa prinċipju tal-unità
fil-Knisja partikolari huwa il-ħarries tal-awtentiċità tal-vidi, imma lanqas l-isqof waħdu. L-isqof, l-isfijiet flimkien, allura kolleġjalità episkopali flimkien ma' Pietru. Anke Pietru, prinċipju ta' unità u ħarries tal-awtentiċità tal-fidi. Dawn it-tliet suġġetti ħbib tiegħi. Hemm interazzjoni bejniethom. U allura is-sinodu li qegħdin ngħixu bħalissa għandu ħanitek tliet tappi importanti. L-ewwel waħda hija din il-konsultazzjoni fil-bażi. Il-poplu Talla kullu kemm hu. U meta ngħid poplu Talla, nifhmu mhux biss l-imam dejn, u allura meta ngħid l-imam dejn nifhmu wkoll id-dimensjoni ekumenika, imma addirittura anke dawk li mhumiex mamdejn, anke Kornelju ta' żminijietna. Din hi l-istedina li qed tagħmel il-Knisja biex nisimgħu nimxu mal-poplu Talla. Imbagħad kif spjega l-isqof il-konklużjonijiet li jinġabru jaslu għand il-konferenza episkopali u l-konferenza episkopali tibatum lis-segreterija tagħna. Aħna li ippruvajna nattrazzaw daqsxejn irwieħna brekit żgħir hemm 4 kummissjonijiet magħmula minn nies ġejjin minn diversi rkejjin tad-dinja, mhumiex nies li ġejjin biss mir-Ruma jew mill-Ewropa, imma hemm rappreżentanza tal-Knisja Universali. Assisejn reliġjużi, laiċi, kummissjoni teoloġika, kummissjoni tal-ispiritwalità, kummissjoni dwar metodoloġija kif għandha ssej din il-konsultazzjoni fid-diversi livelli u l-Kummissjoni tal-Komunikazzjoni. Bl-għajnuna ta' dawn in-nies u oħrajn, ir-risposti li jaslulna mingħand id-djoċesijiet jiġu eżaminati u minnhom niffurmaw l-ewwel working document, instrumentum laboris, illi jindbat lil dawk li ser jieħdu sem dinja fażi ġdida f'laqa sinodali għal bidu kunna nsejħula laqa pre-sinodali biex ma noħolqux ħafna tpaċpojġ. Imma llum nistgħu ngħidulhom laqat sinodali. Kontinentali. Jiġifieri għall-Ewropa, għall-Afrika, l-Asja, l-Oceania u l-Amerika, Nord u South. U hemm ukoll ikun hemm laqa simili għall-Knisja tal-Orjent li dawk għandhom patrimonju partikolari. Għaliex tinħass il-ħtieġa li ssir laqa sinodali kontinentali biex ikun hemm dik li tissejjaħ il-pjantazzjo ekklesja biex din ir-riflessjoni mid-dinja kollha titpoġġa għad-discerniment għall-Knisja preżenti l-Afrika, għall-Knisja preżenti l-Asja, għall-Knisja preżenti fl-Ewropa li naturalment ma tiġwa ħafna erf biex tgħid isma' hemm differenzi bejnietna.
nista' ngħidilkom illi in-natura ta' din il-laqa sinodali fil-kontinenti wis probabbli ħatkun ekklezjali u allura mhijiex episkopali. Tifhmu għad-differenza? Għax kien ikun episkopali jfisser jieħdu sehem biss l-isqfijiet, kien tkun ekklezjali jfisser li jieħu sehem fiha rappreżentanza tal-poplu għaddejs ta' Alla. Fid-dawl ta' dak li jettilkom fil-bidu. Kull laqa sinodali kontinentali tipproduċi dokument, u jien għandi nifhem ikun dokument ta' importanza. Dawn id-dokumenti jerġgħu jiġu għand is-segreterija u s-segreterija terġa' tagħmel it-tieni issa working document. Din id-darba biex jintbagħat lill-isqfijiet illi jieħdu sehem fl-aħħar fażi ta' dan il-proċess sinodali li hu dak li s-soltu jsejħulu is-sinodu tal-isqfijiet. Again, kemm jistgħu jkunu mhux iktar minn 300 għaliex l-awla sinodali dik li jgħid, imma kif jista' jkun tgħid 300 huma rappreżentattivi tal-episkopat tad-dinja? Allura il-proposti tas-sinodu tista' ssir xi ħaġa biex ikunu proposti tal-kolleġġ tal-isfijiet. Dan kollha qed jiġu studjati u jkunu kambjamenti ta' sustanza. Huwa fatt illi meta aħna qegħdin ngħidu l-ewwel fażi tintemm fih dan il-konferenzi episkopali minna dak li jasal fis-segreterija fl-ewwel fażi diġà għandu natura ta' riżultat ta' riflessjoni li ssejr mill-kolleġġjalità tal-isfijiet. Issa nipprova nispiċċa. Dan il-proġett tas-sinodalità, ħbib tiegħi, mhix il-ħolma ta' Franġisku, għax hawn tafu intom daka kullimkien issejb min iħobbok u min iħobbok inqas. Hawn min jgħid li din hija pallina u x'taqbad tgħid fissazzjoni ta' Franġisku u Franġisku jgħaddi u miegħu tgħaddi s-sinodalità. Ma naħsibx ta' għaliex għax is-sinodalità mibtija hija parti minn natura tal-Knisja. Tafu intom fil-kredu ngħidu nemmen f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistgħu nżidu sinodali. Is-sinodalità il-Griżostmu ħbib tiegħi jgħid tgħid sinodu u Knisja qed tgħid l-istess ħaġa. Hemm dokument sabiħ ħafna ħareġ fit-2015 tal-Kummissjoni Teoloġika Internazzjonali propju dwar is-sinodalità. Sabiħ ħafna, nissuġġerilkom taqrah. Dan id-dokument fost oħrajn jgħid is-sinodalità huwa il-mod kif tgħix u topera l-Knisja. Modus vivendi operandi tal-Knisja. U l-Papa Franġisku f'diskors li għamel fit-2015, ġifieri fil-50 sena tas-sinodu,
dakinhar kont hemm jien għax kont qed nieħu sehem fis-sinodu tal-familja. U niftakar jien li l-isqof li kien ħdej qedlu Marilli qedlu illum qed nagħmlu storja meta smaj dak id-diskors. Murejlej. Dak id-diskors il-Papa jgħid is-sinodalità hija triq li Alla jrid mill-Knisja għat-tielet millennium. Jew il-Knisja tkun sinodali, jew m'għandhex foto. Daqshekk huwa importanti dir-riflessjoni. Kif għall-isqof Knisja sinodali hija knisja fejn nimxu flimkien. Sant Ignazju t'Antiochja lill-insara isejħilhom sinodoj. Dawk li jimxu flimkien, kompanji tal-istess vjaġġ. U lill-Kristu jsejjaħlu sinodos. Dak li jakkumpanjona. Dak li qed tagħmel din l-esperjenza sinodali magħna, ħbib tiegħi. Knisja sinodali hija knisja li tisma' fejn nisimgħu lil xulxejn. Mhux biex nisimgħu it-patch page ta' xulxejn. Lanqas l-opinjonijiet ta' xulxejn. Imma dak li int tħoss fil-kuxjenza li qed jgħidlek l-Ispirtu ta' Alla. Nisemgħu lil xulxejn biex nisemgħu x'qed jgħid l-Ispirtu lill-Knisja illum, ħbib tiegħi. U nisemgħu lil kulħadd, ħadd esklus. Pereżempju, taf inda x'issa jibdew diħlin ċertu informazzjoni. Pereżempju, xi ħadd qed jagħmel sinodu mat-tfal. Din il-mixja sinodali mat-tfal. Kont nitkellem ma' assejs u għalli jien kappellan fil-ħabs. Għetlu hemmhekk għamel dan il-proċess sinodali. Jiġifieri m'hemm l-ebda roqqa eskluża minn dan il-moment ta' grazzja, għax dan il-moment ta' kairos. Ma nħallu l-ħadd lanqas lil dawk li huma fuq it-tsuntier jew lilien mir-riċint tat-tsuntier lil Kornelju tal-lum, ħbib tiegħi. U Knisja sinodali mhux biss tagħtik id-dritt li titkellem, imma Knisja sinodali tagħtina id-dover li nisemgħu. X'inhu l-iskop ta' din il-mixja flimkien ta' dan is-smieħ reċiproku f'dan is-sinodu li qegħdin ngħixu? Ħbib tiegħi, il-Knisja mhijiex is-saltna tal-Alla. Imma qbad daqsxejn il-Lumen Gentium u sibt espressjoni sabiħa. Il-Knisja hija l-ewwel nibta ġermolju naħseb. L-ewwel nibta u l-bidu tas-saltna. U għalhekk flimkien nirridu nsibu it-triq li twassalna fis-saltna. Din id-destinazzjoni, il-meta tagħna bħala poplu tal-Alla. Id-destinazzjoni ma tinbidilx. Imma ħbib tiegħi, it-toroq hemm bżonn jinbidlu. Jekk tkun sejjer ġej mir-Rabat u titmur ix-xara fejn iċ-ċimiterju bħalma ġara llum u naraw li triq magħluqa, tittarak fiha tfittex triq oħra biex tasal ix-xara. Jekk il-poplu ta' Alla għandu din il-meta, din li jasal fis-saltna tal-Alla,
jista' jkun it-toroq li ħadmu l-bieraħ m'għadhomx validi. U allura rridu nsibu it-triq. U kif insibu għat-triq? Billi nimxu flimkien. Xi darba laqqas tkun taf minn ħatgħaddi, jinġi li mmur mixja fil-kampanja. Ma tkunx taf minn fejn ħatgħaddi, imma ssiba t-triq. Bħalma l-ilma, u x'veru x'in isiba t-triq, jagħmilha t-triq. Dan hu l-poplu tal-Alla. U għalhekk hija importanti din il-mixja sinodali. Għandna ħankompli bil-metafora tal-mixej żewġ bsati mhux hekk f'idejna il-kelma tal-Alla u t-tradizzjoni. Il-kelma tal-Alla u t-tradizzjoni. Imma kemm il-kelma tal-Alla u kemm it-tradizzjoni huma ħajjin. Xi wħud jaħsbu li huma oġġetti li tpoġġuhom fil-vetrina tal-mużew. U kultant noħorġuhom jew biex nagħmlu parata jew ma nafx xiex. Imma sija l-kelma tal-Alla u anke t-tradizzjoni nerġa' ngħid huma dinamiċi. U allura m'għandniex nibżgħu illi it-triq ħattellifna li t-triq se twassalna biex nitilfu l-kelma jew nitbedu mit-tradizzjoni. It-triq insibuha flimkien. U għalhekk importanti li triq li ma għadniex ngħaddu minnha nibdluha. Triq li diffiċli biex jgħaddu ħafna minnha nibdluha. Triq li niftħuha flimkien u mhux ħadd ieħor jiftaħilna. Orbtu ftit ma dak li qed fil-bidu. Dik il-mara li ġet fejni riditni niftħilha it-triq jien. Le, it-triq niftħuha flimkien. U hemm turuq sorprendenti ħbib tiegħi, hemm turuq sorprendenti. Nispiċċa. Lan ta' dan is-sinodu li qegħdin ngħixu flimkien huwa wieħed. X'taħsbu li għandu jsir biex il-Knisja tkun sinodali. Infatti it-tema x'inhi? Għall-Knisja sinodali, komunjoni, partecipazzjoni, għall-missjoni. Jien nibżgħu li tant fil-Knisja hemm il-bżonn, il-poplu tal-Alla jħoss il-bżonn għandu jitkellem, illi fir-risposti ħajaslu ħafna affarijiet. U allura din it-tema forsi ma tkunx daqshekk ċentrali. U lill-Kunsill għamiltilu din id-diffikultà, għattilhom noqogħdu attenti biex fit-tmiem dan il-proċess sinodali ma jkunx hemm delużjonijiet. Għax dak li kun imma aħna għamilna din il-proposta u aħna għamilna din id-domanda kif baqgħu mhumiex imwieġba. It-tema ċentrali ta' dan il-proċess sinodali kont nitkellem għall-isfijiet tal-juni. Kien hemm isquf qalli inti taħseb li din hija issa esperjenza ta' darba jew hija esperjenza li ħatibqa' fil-Knisja. Qed li x'għandu f'moħħu l-Papa ma nafx. Però żgur li l-Papa ma jridx li s-sinodu jibqa' ġrajja, event ta' darba, imma proċess. U meta xarajnilu ltqajna l-Kunsill miegħu, għamil din ma tkun fil-aħbarijiet naturalment, għal ħanidilkom għal jien il-frott
ta' dan is-sinodu ma nafx minn ħajjiġbru għal jista' jkun Ġwanni 24. Għal imma importanti illi intelqu l-Knisja f'din id-direzzjoni. Iva, allura f'dan id-dokument dan namek għandi karta stampota. Fl-aħħar hemm fih erba' kif naqbad ngħid, kapitli. L-ewwel kapitlu isa analisi ftit tar-realtà li qed ngħixu fiha, fejn hemm ħafna frammentazzjonijiet fis-soċjetà, anke fil-Knisja, li juru l-ħtieġa li għandna nkunu knisja sinodali. Imbagħad hemm it-tieni kapitlu dwar riflessjoni teoloġika, it-tielet kapitlu riflessjoni biblika, fejn hemm żewġ ikuni, waħda minnhom dik ta' Kornelju, u ir-raba' kapitlu huwa mhux kwestjonarju, u apposta ma sejjaħnilux kwestjonarju, għax tagħmel kwestjonarju jfisser donnuk ħadd tagħmel analisi soċjoloġika. Le, huma temi biex iqanqlu diskussjoni u riflessjoni. Hemm 10 punti, laqqas huma ħafna. Ħadd gost il-grupp li semma l-isqof fil-bidu biex jgħin u jtellaq b'din ir-riflessjoni anke ifformula ċertu mistoqsijiet. Imma lan mhux li nagħmlu domanda u risposta, imma li ikun hemm diskussjoni ħajja. Allura jien ngħidilkom anke ma tmissuhomx dawk l-10 temi li hemm fir-raba' kapitlu, biżżejjed dak li hemm f'paragrafu 2 ara x'jgħid dad-dokument. Hemm mistoqsija profonda li timbuttana u tiggwidana. Kif ser inwettqu llum fuq diversi livelli minn dak lokali għal dak universali din il-mixja flimkien li tippermetti lil Knisja x'għandha l-Vanġelu ħaġa waħda mal-missjoni li ġiet fdata lilha u li ma passi l-Ispirtu qiegħed jistedinna mmiddu biex nikbru bħala Knisja sinodali. Dik id-domanda. Dawk l-10 tematiċi biex jgħinuna napprofondixxu iktar dan is-suġġett. Bibtiegħi il-Konċilju kien diġà tagħna opportunitajiet biex inkunu mixja flimkien. Il-Kunsilli Parrokjali, il-Kunsill Pastorali, il-Presbiterju, il-Kunsill Presbiterali, il-Konferenzi Episkopali. 70 sena ilu diġà il-Konċilju kien tagħna indikazzjonijiet, imma forsi mhux kulħadd approfitta minnhom. U hemm diċeżijiet fejn dawn l-istrutturi għadhom fuq il-karta. Jalla il-Knisja tkun miftuħa għall-Ispirtu biex tagħmel dal-proċess ta' disċerniment personali u ekklezjali, ġifieri flimkien, taħt il-gwida tal-isqof. Tajjeb. Jalla kull Knisja partikolari tagħti il-kontribut tagħha għat-tiġdejt għal dan l-aġġornament tant meħtieġ tal-Knisja kollha kemm hi. Għalfejn? Biex il-missjoni tagħna ikollha l-frott. Biex aħna niftħu t-triq ħalli Kristu jiltaqa' mal-bniedem tal-lum. Grazzi.
Grazzi ta' dik l-espożizzjoni, tajtna ħafna fuq ix naħsbu, nirriflettu, hemm ukoll diversi mistoqsijiet li jistgħu jgħinuna, il-mistoqsijiet li hemm fil-kwestjonarju, ma anke mistoqsijiet li ġew adattati għas sitwazzjoni reali anki tagħna bħala knisja, bħala djoċesi ta' Għawdex, u da' qegħdin fl-aħħar paġni daqsxejn aktar griżi mill-oħrajn illi hemm f'dan il-ktejjeb, dan id-dokument illi se jitqassam, se jkun hawn Fader Daniel li se jqassam ukoll xi koppji biex imorru fil-parroċċi imma wkoll koppji żejda għal min jixtieq. Naħseb minn dak illi smajna hemm punt li joħroġ ċar illi huwa li l-mixja sinodali mhux biss hija proposta għal ftit snin bejn is-sena l-oħra u s-sena li ġejja, imma l-istil ta' ħajja li għandha tadotta l-Knisja skont is-sejħa ta' Kristu u tal-Vanġelu. Huwa prattikament il-pjan pastorali veru propju għal ħajja tal-Knisja. Maċ fadal ħafna ħin, għandna forsi 10 minuti biex nagħlqu, imma nixtiequ nħallu ftit spazju għal min fostkom forsi jixtieq jagħmel xi intervent jew xi mistoqsija fid-dawl ta' dak li jingħad. Min jixtieq kemm jolli idu għaw is-seminarista Fabio naħseb hija dik in-naħa għax hekk twil biżżejjed biex tarawh kemm tollu jdejkom iġib il-mikrofonu u jista' jsir dan l-intervent. Nżommu naturalment fil-qosor imma għandna dan il-ftit ħin allokat u min jixtieq li jintervjeni ma jiddejjaqx jagħmel dan. Altrimenti nħallu ftit skiet. Diffiċli biex nitkellmu naħsib. Tammilx mistoqsijiet bħal tossa. ħanam il-mistoqsija jikkaw xi ħadd imma jiġifieri ma jiddejjaqx hemm. Il-mistoqsija li ġiet nifrasi hekk u ilha tek-tek. Naħseb għal ħafna jiem hija dejjem mill-esperjenzi is-savarji tiegħek u vasti tiegħek għax min jaf kemm dor djoċesijiet u dor pajjiżi u mill-esperjenza tiegħek x'suġġerimenti forsi prattiċi tista' tagħtina biex kemm jista' jkun kulħadd jew aħna ngħinu lil kulħadd iħossu ftit protagonista fis-sitwazzjoni. Għax naħseb din hija waħda mill-isu x'tip ta' motivazzjoni, x'tip ta' jekk tistax tagħtina xi suġġerimenti prattiċi. Biex kulħadd jiġifieri qed ngħidu fejn affir, jiġifieri anke dawk li jgħixu fit-tarf tat-triq, jiġifieri il-Kristjan in ġenerali jew forsi anke mhumiex Kristjan. Thank you. Jien ngħidlek illi hemm barra hemm ċertu aspettattivi, hemm xewqa. U ngħidlek illi għal minu ċertu sfijiet jgħidu illi beqgħu sorpriżi kif kemm kienu lesti ċertu nies illi jieħdu sehem f'dan il-proċess ta' konsultazzjoni. Però importanti illi inwaslu sewwa il-messaġġ, jiġifieri din konsens jiġifieri l-ewwel nett għandna lil Pietru, għax Pietru jsejjaħ is-sinodu jippresedih u jikkonkludih. Imbagħad hemm aħna l-isfijiet. Jiena kif qed fil-bidu inħoss li l-isqof tagħna anke bil-proposta tal-pjan pastorali jien narok qisek bħall-Italja, għax l-Italja taf li ħajjagħmlu dak is-sinodu
nazzjonali u fl-istess ħin sabu ruhom b'dan is-sinodu tal-Knisja Universali. Imma mbagħad x'int tkellem bda nisma' dan jistgħu jiġu integrati fl-imkien kif qed int. Ġifieri imma mbagħad mhux waħdek anke ħudna l-qassisejn. Anke ħudna l-qassisejn li huma l-aktar qrib mhux hekk tan-nies għax hemm isqfijiet illi jgħidu isma' għandna stumbling block, għandna xkiel għaliex mhux kulħadd huwa konvint minn din it-triq u nibżew. Jien ma nixtieqx illi l-biża' u din ir-reżistenza tkun fil-kollaboraturi qrib tagħna li huma ħudna fis-saċerdozju. Pereżempju, assissin żgħar. Hemm dan il-fenomenu illi assissin żgħar mhumiex jikkollaboraw mal-isqof tagħhom biex tasal sat-truf. Għaliex? Jien naħseb id-domanda nagħmilha daqsxejn fuq is-seminarju wkoll, ġifieri. Imbagħad ir-raba' kategorija, il-poplu tal-Alla. Bħalma intom hawn preżenti llejla u napprezza il-preżenza tagħkom mhux tant għalija imma biex ninkoraġġixxu lill-isqof u nimbuttaw miegħu dan il-karru. Għaliex jekk aħna stess jew ma nkunux entużjasti jew bil-kontra intelfu, imbagħad dik il-kategorija li semmejt li inti li huma jien ngħidilha il-Knisja li ma tiġix il-Knisja, imbagħad nkunu ħloqnila barrier biex dan il-dialogu, dan id-discerniment ma jsejx. Però tkun opportunità ta' deb illi tintilef. Tajjeb sakemm m'hawnx xi ħadd li jixtieq jagħmel xi intervent ieħor ma jidhirx għax hekk. Naħseb smajna ħafna fuq ix nistgħu nirriflettu u forsi id-diskussjoni jew anke l-mistoqsijiet jistgħu joħorġu anke fi gruppi iżgħar kif qed jipproponi l-pjan pastorali kif semma l-isqof anki fl-introduzzjoni tiegħu. Naħseb f'dal punt naħseb ta' min nirringrazzjaw minn qalbna mill-ġdid lill-Kardinal Mario li llejla għenna nidħlu iżjed fil-ħsieb, fil-qalb ta' din il-mixja sinodali li fl-aħħar mill-aħħar aħna maħniex spettaturi fija, maħna kollha parti minnha. Il-weduħ it-talb tagħna li ilu l-kollaboraturi tiegħu f'din il-missjoni importanti, imma wkoll l-impenn li nikkollaboraw biex il-Knisja, dik il-Knisja li tibda mid-djar, mill-familji tagħna, mill-komunitajiet, mill-parroċċi, mill-laqdiet, mill-kunventi, u anke mill-postijiet tax-xogħol, is-soċjetà, tkun waħda aktar sinodali. Allura fl-ispirtu jista' jonfoħ tassew. Grazzi lilkom illi attendejtu l-lejla u ħadtu sem, waslu anke fil-parroċċi, fl-qdiet, fil-familji dan il-messaġġ ta' Knisja sinodali. Grazzi wkoll lill-Arċipriet tax-Xewkija li laqana f'din ir-rotunda. Se ntemmu billi inkantaw jew inwieġbu permezz ta' ritornell sempliċi għal innu illi huwa innu bbażat fuq il-ġraja ta' Emmaus, din il-mixja sinodali ta' Ġesu mal-Knisja. Illi tajjeb ngħidu iż-żewġ isfijiet tagħna, il-Kardinal u l-Isqof Anton, it-tnejn il-motto tagħhom huwa ispirat u mnebbaħ u forsi mhux kombinazzjoni minn din il-ġrajja. Ġrajja li hija l-mixja sinodali tagħna wkoll bħala Knisja. Għalhekk nistedinkom biex tqumu bil-wieqfa u se nagħlqu dan il-mument ta' ċelebrazzjoni billi nkantaw dan l-innu li qed ukoll fuq l-iskrin. Grazzi ħafna u lejli tajjeb. Il-mulejr
Xosta il-mulejta sewir xosta Fil-sim tal-ħobsa ħafna li Ġesu jinsab bħal fosta Dakinhar flaxija 200 disċipli kienu sejrin lura lejn ir-raħal ta' Emmaus u waqt li qed jitħattu fuq dak li ġara Ġesu innifsu resaq lejhom u magħhom baqa' mixi imma għajnejhom kellhom xi żommhom u marfuħ Kantaw flimkien. Il-mulej xosta, il-mulej tas-sewir xosta Fil-sim tal-ħobsa ħafna li Ġesu jinsab bħal fosta U waqt li kienu mixja bdew jitħattu miegħu fuq Ġesu in-Nazzarenu kundannat imbagħad mislub fuq dak il-profeta bi kliemhom għamilu iżda fuq kollox ġa jittielet jum minn fuq din il-ġrajja imma għajnejhom kellhom xi żomma u marfuħx Flimkien. il-mulej xosta, il-mulej tas-sewir xosta Fil-sim tal-ħobsa ħafna li Ġesu jinsab bħal fosta Qalu dwar in-nisa li marru ħdejn il-qabar Deru xi anġli li qalulhom li hu ħaj dwar kif id-disċipli ħafu lejn il-qabar u xejn ma sabu li fil-faxex iżda ilu baqgħu ma raħx imma għajnejhom kellhom xi żomma u marfuħx Il-mulej xosta, il-mulej tas-sewir xosta Fil-sim tal-ħobsa ħafna li Ġesu jinsab bħal fosta Kemm intom jibsa biex tennu għal kull ma qalu il-profeti ma kellux il-Messiħa jibati u jekk jidħol fil-glorja tiegħu u minn Mose u l-profeti ħadd jarhom kull ma huma kien intqal fil-kotba jimqazza imma għajnejhom kellhom xi żomma u marfuħx Flimkien. Il-mulej xosta, il-mulej tas-sewir xosta Fil-sim tal-ħobsa ħafna li Ġesu jinsab bħal fosta U meta qorbu lejn raħalhom għamel tabirru li kien se jibqa' sejjer it-tnejn talbu bil-ħerqa biex jibqa' magħhom u daħal għandhom sabiex jgħod magħhom għaliex kien sar fil-għaxija imma għajnejhom kellhom xi żomma u marfuħx Il-mulej xosta, il-mulej tas-sewir xosta Fil-sim tal-ħobsa ħafna li Ġesu jinsab bħal fosta waqt li kien magħhom fuq il-mejda ħaj il-ħobs u qal il-barka rat il-ħar qasmu u nawilulhom u għajnejhom jinfetħulhom u dlonku marfuħ
iżda hu għab malaj min qudiemhom. Il-mulej jisosta, il-mulej tassew xosta. Fil-sin tal-ħabsa ħafna li Ġesu jinsab għal-fosta. Dak il-ħin stess reġgħu għamu u reġgħu lura Ġerusalem. Sabu l-11 u l-isħabhom miġbura u għalulhom dak li kien ġara. Il-mulej għab tassew del-ixbun u ma wkoll tarfulhom x'ġara u ma mixjatu li triq u kif għajnejhom infetħuhom u għarfu. Għall-aħħar darba flimkien Il-mulej jirxoxta, il-mulej tassew xoxta. fil-sin tal-ħabsa ħafna li Ġesu jinsab għal-fosta. Mill-ġdid grazzi ħafna u lejli tajjeb il kulħadd. Dan il-nies,